il-kap tad-Dipartiment tal-Kimika fl-Università ta' Malta, Emanuel Sinagra, fisser bħala pożittiv it-tnaqqis tal-konċentrazzjoni tal-kubrit fl-arja minn sena għal sena. Il-professur Sinagra għal dan meta mistoqsi minn One News dwar l-aħħar statistika ppubblikata mill-Eurostat li wrid li fl-aħħar 6 snin kważi naqas għal kollox il-kubrit li kien joħroġ miċ-kmieni tal-power stations tal-Marsa u ta' Dellimara meta kien jinħaraq il-heavy fuel oil li huwa fost l-ar xorta ta' fuels. Da meta jinħarqu bħalma l-karbon isir carbon dioxide, is-sulfur, il-kubrit isir sulfur dioxide. Il-professur Sinagra spjega li l-kubrit jew kif magħruf aħjar bl-Ingliż bħala sulfur jaffettwa s-sistema respiratorja tal-bniedem, b'mod partikolari il-funzjoni tal-pulmun. Bħala gass, il-sulfur dioxide jaffettwa l-bosta affarijiet li jgħixu, li lna pereżempju jaffettwa għalna l-pulmun. Xinkunu qed nieħdu arja li fiha l-aċtu fiha, se taffettwa l-pulmun, jaffettwa anke għajnejn u l-ġilda wkoll. Il-professur Sinagra żied jgħid li dan jagħmel ħsara wkoll lill-veġetazzjoni. Bħalissa f'Malta u qisha qed tonqos ir-rata li nitfgħu jew għall-inqas il-konċentrament tas-sulfur dioxide fl-arja, qisha qed tonqos u fil-fattija b'mod ta' average annwali hija inqas baxxa mill-ammont jew il-konċentrazzjoni li tagħmel dannu lil-ħaxix. Huwa qal li din is-sitwazzjoni ma kienx minn dejjem hekk u kien mill-2004 l-hawn li bdejna naraw tnaqqis kbir madwar Malta. Hemm żminijiet fejn pereżempju il-power station tal-Marsa kien sors kbir tal-għax il-fuel kellu ħafna kubrit fih. Madankollu huwa nnota li l-vapuri li għaddu mill-kanal bejn Malta u Sqallija jistgħu jaffettwawna wkoll minħabba l-użu tal-heavy fuel oil. Għalli għalkemm l-Unjoni Ewropea ma tħallix fil-portijiet tagħna vapuri li jaħdmu biż-żejt li jkollu livell għoli ta' kubrit, min-naħa l-oħra vapuri li tilqu mill-Brażil jistgħu jidħlu fl-ibħra Maltin. Il-professur tal-Kimika sostna li aktar ma naqsu minn dawn l-emissjonijiet fl-arja iktar aħjar għall-bniedem. Bħalissa il-concentration kifet tal-sulfur dioxide fl-arja hija pjuttost baxxa, però qed tinżel qisu minn sena għal sena u dik hija xi ħaġa pożittiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.